Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Min Elim, il-ġemma kollha ta' wlied Iżrael refgħu t-tienet tagħhom u fil-15 jum tat-tieni xahar minn ħruġhom mill-art tal-Eġittu waslu fid-deżert ta' Sin li jinsab bejn Elim u Sinaj. Fid-deżert, il-ġemma kollha ta' wlied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. U wlied Iżrael qalulhom mhux limitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħoss bix-xaba. Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ għal din il-ġemma kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: Ara, se nibgħatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Fis-sitt jum imbagħad meta jkunu jħejju x'se jieħdu magħhom, iqisu li jkun darbtejn aktar minn dak li jiġbru kuljum. U Mosè u Aaron qalu lill-Iżrael kollha: Fil-għaxija tkunu tafu li l-mulej ħarriġkom mill-art tal-Eġittu. U għada filgħodu taraw il-glorja tal-mulej għax hu semad kemm tagħkom kontra l-mulej. Aħna x'aħna biex tgergru kontra tagħna. U qal Mosè: Il-mulej jagħtikom fil-għaxija il-laħam x'tieklu u filgħodu ħoss biex tixbaw għax il-mulej semad gergir tagħkom li intom kemm gimtu kontra tiegħu. Għaliex aħna x'aħna? Mhux kontrina kemm gimtu, imma kontra l-mulej. Mosè mbagħad qal lil Aaron: Ejt il-ġemma kollha ta' Iżrael, ersqu quddiem il-mulej għax semad gergir tagħkom. U kif Aaron kienet ikellem lill-ġemma kollha ta' Iżrael u ħarsu lejn id-deżert, hemmi il-glorja tal-mulej deret fi sħabu.